Laqda din l-art ħelwa kitbet uffiċjalment lill-Prim Ministru Robert Abela sabiex tieħu f'idejha l-forti Tinje ta' Taslima dan wara li reċentament sar magħruf li dan il-post storiku se jbiddel l-idejn. Din l-art ħelwa qed tinsisti mal-Gvern li lesta ssib soluzzjoni vijabbli mhux hekk biss iżda trid illi tibdel il-post f'ċentru kulturali u edukattiv illi jkun aċċessibbli għal kulħadd. Laqda qalet li kitbet uffiċjalment lill-Prim Ministru fit-19 ta' Diċembru iżda sa issa min-naħa ta' Kastilja ma kien hemm ebda tweġiba. Il-kontroversja dwar il-forti Tinje faqqet fl-aħħar ġimgħat wara li sar magħruf li sar konvenju biex il-post jgħaddi għand proprjetarji ġodda u jsir żvilupp kummerċjali. Dawn ir-rapporti ġew deskritti minn din l-art ħelwa bħala allarmanti. Għalhekk din l-art ħelwa tinsab kommessa li toffri proposta finanzjarja b'saħħitha biex dan il-forti jibqa' tan-nies. Intant l-għaqda qed tistenna wkoll illi tiltaqa' b'urġenza mal-Prim Ministru.